Xi darba jew oħra mniżla fil-memorja ta' kull wieħed waħda minna, xi hawma fil-baħar ċar kristall tagħha, ġurnata mal-familja jew ħbieb, u memorji oħra, il-Fustanija, l-gżira ċkejkna bejn Malta u Għawdex, Kemuna, f'żona li tkopri madwar 1,500 kwadru bix-xena tal-bajjiet pittoreski ta' bejn il-Kmiemen jew ta' Santa Marija, u Blue Lagoon, il-bajja li biżbuħija naturali issaħħar lil kull min iżura. Ir-riabilitazzjoni ekoloġika ta' din il-bajja dur mal-bilanċ bejn in-natura u l-esperjenza u l-pjan holistiku li ħares lejn is-sostenibilità fit-tul ta' din il-bajja pittoreska bil-maċar kristall. Din il-ġimgħa tresqet l-applikazzjoni għal permess mill-Awtorità Maltija Turiżmu Team Blue Lagoon b'kollaborazzjoni ma' Mizzi Studio, magħruf għax-xogħol fuq proġetti ta' trasformazzjoni ambjentali fuq livell internazzjonali. Jonathan Mizzi minn Mizzi Studio qal li l-pjan iżewweġ ir-restawr ekoloġiku mal-użu mill-ġdid ta' żoni degradati biex minflokhom jinħolqu faċilitajiet sensittivi għas-sit immirati li jtejbu sigurtà, aċċessibilità u l-esperjenza sħiħa ta' kull min jirfes f'din il-bajja. Proposta ewlenija hija rilokazzjoni tal-kiosks eżistenti biex minflok isir passaġġ ta' 200 metru b'veduti spettakolari u iktar aċċessibbli. Proposta oħra restawr ekoloġiku ta' 35,000 metru kwadru ta' xari b'ħitan ta' sejjeħ. Proposta oħra hija rilokazzjoni tal-opri tal-baħar mill-qalba tal-bajja u bl-istess mod propost li ż-żona tal-hawn tikber b'20%. Proposti oħra jinkludu żoni ġodda l-informazzjoni u arrimi tal-iskart, it-tneħħija ta' strutturi tal-konkrit u l-organizzazzjoni mill-ġdid tal-ikel u x-xorb u frut. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borg qal li din ir-riabilitazzjoni mhijiex biss inizjattiva tal-Gvern imma pjan organizzat f'ambjent sensittiv biex ikun assigurat il-ħarsien ta' waħda mill-isbaħbajiet li jiġbdu lajn mhux biss tal-Maltin u l-Awċin imma ta' nies minn kull rokna tad-dinja. Karlo Mikallef, kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija Turiżmu, fisser din ir-riabilitazzjoni bħala sforz kollettiv li wassal biex l-industrija turistika tkun waħda sostenibbli li taqqat isbuħija naturali ta' Malta mal-wirt storiku u kulturali tagħha.